Għaddew aktar minn 48 sija minn meta l-medja rrappurtat minn wassit tal-kumpanija 17 Black u l-Prim Ministru Joseph Muscat għadu ma ħax id-deċiżjoni li hemm bżonn jieħu biex jiddefendi r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Mindu ħarġet din l-istorja Joseph Muscat ħarab mill-ġurnalisti meta s-sebt filgħaxija kienet jattendi għal ftuħ tal-Mużew Muża fil-Belt Valletta. Dan apparti li mistoqsijiet minn The Times of Malta lil Kastilja ġew injorati b'kelliem għal Prim Ministru ma jgħidx jekk Muscat kellimx lil Keith Schembri jew le wara l-aħħar allegazzjonijiet u ddikjara li Muscat ma kellux aktar xi jżid. Sadattant il-ħadd Joseph Muscat reġa' ħela opportunità oħra biex jerfa' responsabilità tiegħu u jwarrab lil dawk qrib tiegħu. Dan hekk kif waqt attività politika fl-imsida tenna mill-ġdid li mhux se jieħu l-ebda azzjoni fl-immedjat imma se jistenna li jitlestew l-inkjesti maġisterjali li għaddejjin. Fid-dawl ta' dan il-Partit Nazzjonalista ddikjara li jissu ċari li Joseph Muscat ma jridx ineħħi li Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u l-Ministru Konrad Mizzi għaliex ma jistax.